Il-Prim Ministru Robert Abela għadu sa issa jinjora l-għajta għall-inkjesta pubblika li tista' tgħin sabiex is-soċjetà ikollha ġustizzja. Dan qalu l-editorjal tal-Gazzetta illum hekk kif il-Prim Ministru għadu jirreżisti li jaħtar inkjesta pubblika brabta ma' dan il-każ li jmur lura għal Diċembru li għadda meta żagħżugħ ta' 18-il sena spiċċa mirdum taħt il-konkos ftit minuti biss wara li daħal f'binja li kienet għada qed tiġi mibnija fil-qasam industrijali ta' Kordin. Fl-istess każ kienu weġġaw ukoll numru ta' ħaddiema li waqt il-ħin tal-inċident kienu qed jagħtu l-konkos fuq is-saqaf tal-binja. Skont l-editorjal, l-għażla tal-Prim Ministru li ma jsejjaħx inkjesta pubblika b'rabta ma' dan il-każ li xokkja pajjiż ħieħ hi waħda politika u mhux marbuta ma' xi aspett legali. Apparti dan l-editorjal tenna li għalkemm għaddejja inkjesta maġisterjali, il-familja ta' Jean Paul Sofija flimkien mal-poplu Malti kollu għadu mingħajr ebda ħjiel ta' meta din se tasal fit-tmiema. Għaldaqstant il-Prim Ministru għandu jmur pass il-qudiem u jara kif bħala gvern se jipprovdi riżorsi finanzjarji, umani u infrastrutturali sabiex l-operat tal-qrati jkun jista' jsir aktar effiċjenti. L-editorjal jisħaq li fil-waqt l-inkjesta maġisterjali twassal sabiex jittieħdu passi kontra min naqas f'xogħlu, din ma teskludix inkjesta pubblika li tmur lil hinn mill-każ u twassal sabiex is-soċjetà tikseb il-ġustizzja li jistħoqilha. Il-familja u l-ħbieb ta' Jean Paul Sofija qegħdin jitolbu li ssir ġustizzja ma' dan iż-żagħżugħ li spiċċa tilef ħajtu traġikament u intortament. Iżda sa issa l-Prim Ministru għadu ma ħax azzjoni. L-editorjal sostna li Robert Abela jaħtieġ jifhem li din l-għajta l-inkjesta pubblika ġejja wkoll minn sens ta' dwejjaq profond fis-soċjetà għal mod ta' kif ċerti kuntratturi u żviluppaturi qegħdin iwettqu xogħol ta' kostruzzjoni għaliex dan mhux l-ewwel każ li smajna bih, inkluż il-każ ta' Mirjam Paċ u inċidenti oħrajn li seħħew f'postijiet tal-kostruzzjoni tul is-snin.